Man. Manolita. Man. Isma fejna Manolita għajt rajtu, ha? Ma rajtu iġ. Dik ma taċ nizoppos għan nibdew. Għamil naqqa pieċi roħroġ naqqa fil kuruturu, jek taraddej għajdi la titħol. Man. Mano. Ta' xinu dal? Isma, waqfu dal-ħoss, iġelu d-dawl, ċinti ta' għamil? Music, please, iżommu li baxxa. Nżommu l-kalma, nżommu l-kalma. Xċara? Ma rridx nallarma l-ħadd hawn, però jien ħassejt li għandi noħroġ problema publikament. Dak li ġara li għandna n-nies ta' show off TV. Mhux is-cyber terrorist attack. Cyber terrorist attack. Iktar qed tinkwetani hekk, isek it-trawma qed tipprova tinsiha. Xiex. Sinjuri, biex tkunu tafu xi ġranna, il-ġimgħa l-oħra aħna n-nies ta' show off TV għaddejna minn trawma kbira. Aħna? Iva. Kien hemm hacker jew hackers illi attakkawna il-Facebook page tagħna iva. Irrapportawna li qed nużaw stampi jew riklami folots. Aħna ovvjament għandna f'din il-page li rrapportatna u meta investigajna u tħanna fiha talbuna credit card details mekk indunajna li kellna cyber terrorist attack. Dak spam message ta'. Oh, da tilo min fuq, oh, da tilo mela. Mo għet not til ħadd taf kemm jirċevu ħnies dak il-messaġġ. Sinjuri, nixtieq nagħti messaġġ il dawk in-nies li kienu responsabbli. Kemm intom vili? Kien kont taf x'ħassara għamiltu? Kif kien sirtuna? Kien kont tafu kemm nies jiklu minn fuq dan il-programm? Tgħidx kemm jiklu nies minn fuq dal-programm. U sewwa jgħidu meta ġarrab tkun taf xi tbatija. U jiena. Isma' waqfu għad il-mużika xi swiet il-qalb xi dwejja. U jiena biex nuri s-solidarjetà ma dawn in-nies li ġiri għaddew minn cyberbullying. Injumej fuq strajk tal-ġuħ. Strajk tal-ġuħ, int strajk tal-ġuħ. Iva, fuq strajk tal-ġuħ. Biex inuri solidarjetà ma dawn in-nies. U għenet nejlek tant ħadd kbira li injumej ta' apatija kbira qasir tuqum ġo sodda. Laqas l-entrance ma kont sa' nagħmel. U issa x'għamilt? Le, l-entrance ħa nagħmilha. Għaliex? Biex nuri determinazzjoni tagħna n-nies ta' show off TV. Li għalkemm tistgħu tippruvaw tkissruna u tgħedduna. Kemm toħodhom big bar, kemm toħodhom big bar. Kull marċa fejna spam message fuq Facebook. Imma, ħammorru għal minuta biex ta' riklami u jibda b'mod uffiċjali show off TV. Before we design a Hyundai, we open our eyes to inspiration. You'll find it everywhere in the new i20. The new i20 from Hyundai. Inspiration engineered. It's time to lose weight and get ready for summer now. Get back in shape with Beauty Team, a personalized 10-session program including Slender Tone to tone up and lose inches, G5 for cellulite, Spa Capsule for water retention, and personalized nutrition programs. Packages starting from €150. Beauty Team, 21423939. Here I am, working my canister off to clean and shine and give proven protection against fading and aging. Caused by UV rays. He won't use those copycat wipes. Armor All Original Protectant. Don't be dull. Max & Co. New collection now in stores. Nutrition and personal training. Nutri Fit Factory. 7925-6398. Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. Show Off TV miġib lilkom grazzi għal Hyundai. New thinking, new possibilities. Lasco Supermarket. Huh? Mm.
l-iżokra t-tikani. Għalli għawajja. T-tikani, meta kont ila, xkont tam, meta t-ħossa t-ġibed? Xej, u għonot bil-libsek, kara. Ma t-missi? Eħi, ma fidija taqbad. Sana milla. Għalfej, tamilla. Xej, tamilla xej. U meta t-tifel kim baby, per esempio, għabel mo' għatni. Għalli għax u għatlu fidija, u t-laqtim u għem fuq s-soddu u għajat t-il-dwejn u t-nira s-satam. Ma t-tifel mista z-zokra. Le ma missi, għasare s-lejk. Inti t-tibżam z-zokra, ġvi. U għajja. Dajja. Eja ma sejħu l-ġdok, eja sejħu l-azebbuġa, għalli ma kunuġet nejdu fuqa, tajje. Uf, kemmet t-ġbet u t-nħosġ. Imma minn dejjem kontek, minn meta kont fajn. Għaddejċi miex trauma? Le, ġast mar kienaxsepp li ġatti missa zokra niddejja ħafna. Ok, nissa missuji, l-għak tinkwitaj. Le, għasta, kont missuji, ġdak għan kif samu għan zokra kamil. Manu, jinti bżam biex ħagġa. Yes. Eħe. Minn xiex tibża? Srib. Misrib? Imma tibża ġangak taħseb li. Le, le, ek nidġri minn ġol ħajt kollox. Tibba ġol ħajt. U jek tara serb. Namel toqba kik u nibqa nidġri. Jek tara serb fuq il-televizjoni dejjek? Iva. U ġili rajtu ħetta veru jew le? Et jaqbadni f'awra. Le, m'għandikx għalfejn, m'għandix wieħed toqgħod tinkwieta. Ma tgħux pjaċiri ġifieri. Le, ma ġifieri qatt ma esperjenzajt xi ħaġa li rajt xi wieħed u hekk, assolutament. Rajt wieħed. Fejn kont? Wejja. Taf x'għamlu li sħabi Londra. Tefgħu li wieħed tal-laħdu ġo s-sodda. U tħarġu s-sodda u ħassejt saqajja u xejn neħħejt il-kutra. U ejja, man, u twerżaqt u ġrejt le. Twerżaqt? Twerżaqt? Di vera kelma ta' mija. Twerżaqt? U ġrejt le. Isma'wni. Isma'wni, aħna taf x'għamlu issa wasal il-ħin sa biex nimmaġinaw li kieku twilittu taħt ċirkostanzi differenti. U sinjuri wasal il-ħin għal li kieku. Daqsek, daqsek, zoċ passi bizzejiet, għal-ħodde. U għandek pawsej l-opening. Għandek l-opening, kull darba t-iksirni, t-uqqafini. Għandek pawsej l-opening. L-opening, ġafna. Sinjuri, nil-għawkom għas-sezzjoni li kieku. Is-sezzjoni fejn aħna, flimkien ma' narratriċi tagħna nkunu qegħdin nirrakkuntaw il-ħajja parallela tal-mistedni li konna qegħdin hawnhekk fuq is-sufan tagħna. Dejjem nimmaġinaw li kieku. Eżempju, li tilqub l-ewwel narrazzjoni, li kieku Engi. Li kieku Engi ma kienitx fuq ruħha, hija bli kienet tkun kwieta. Engi żgur kienet tkun mistħija u forsi tiħmar jekk jitilha xi ħadd, jiena qasew hawn biex tiħmar. Li kieku Engi kienet ġwejda, żgur li dejjem tkun libsa prudenti, mhux bħal-fatt tagħlek għax dejjem bil-wara nibara sewwa. Li kieku Engi kienet dan kollu kwieta ġwejda u mistħija kieku Engi naqra belanija. Kemm tifla sew. Ħelwa. Ħelwa. Gustuża, gustuża. Tobok li lek innifsek belanija. Nara naqra Claudia Fannello fi. Jien naħseb Claudia Fannello hekk tara da. Le le il-hairstyle u l-iswed mal-għajnejn. L-istil? Naqra. L-istil, u. Però isma'. Għajd li minn għamlu dan tixxeba. Li kieku Manuel. Li kieku Manuel ma ġiex jgħix Malta. Forsi dan kien jibqa' naqra lura. Min jaf li ma' stil jadotta u ikun minn dawk li jkoll il-ħobs bl-irkotta. Ħobs bl-irkotta. Bl-irkotta x'inhu? Tkun bl-istil. Li kieku Manuel baqa' lura taħħan qara. Dan l-istil kien jindokra. Oh, ajma! Minn għal sitzaw fuq. Krudili. Kustuż. Krudili, uwejja. Però sibawni, li kieku Engi? Li kieku Engi fuq Michael hija fissata u ħajjita fuq u bażata. Li kieku tiffissa biex huwa issir, id-dera t'Engi tieħu dan l-istil. Kieku l-fissazzjoni ta' Engi? Tkompleti kbel. Għandu xi qasam. Min qisek Engi?
Vera, le. Tolli. Anistej. Anistej, tejt li għaw inti. Prost, tħu vera għazda l-kommer. Inti l-lem, għale? Tisku. Tisċibku. Pero smani, likku Manuel. Ojja. Manuel u kull xtaq jitrasforma. U daqsek imis il-borma. Jibda jkanta like a virgin u jisir Madonna the Maltese version. Faqamadi! Kul, eġi! Taġobni! Kulġi, u konċita furs ma tħuġ gost, ebbi, għadda bieċa naċċo. Assolutament ma tħuġ gost bieħ. Isimawni, dawri ritratti u malikom biex toħdu għomen ġin s-sugġeri l-ek. Jow fil-kurutur. Show Off TV, jirringrazzja lil Hair Extensions by Maris. Full shock. City. LegoGraphicsSigns.com. Max and Co. New collection now in stores. Motivation results. Coach Meechan, 7925-6398. Beauty Team has the solution for perfect eyebrows, HD brows, microblading, semi-permanent tattooing, and ultra-realistic brows. Hashtag Beauty Team, hashtag perfect eyebrows. 214-23939. U ħat għazlu u għet minnu. Okay, issa, f'kull envelope hemm sitt mistoqsijiet u ħat ta' a choice. Għandkom mistoqsija u għandkom choice ta' tnejn. Tidu tażlu għam xolfej id-dumu, komplis megalu. Fil-fatt tara, ħat għazlu għet kull, u għet li ma ħat għazel xon? Fideja, l-ewwel. L-isfar. Tajjeb, natuħ l-Marta, tiftħux? No, tiħil-ewwel. Teħlili. Dak, ovvjament, huma domandi li ħan saqsu li xon, anzi, fil-realtà mhumiex assaġġ domandi, għax fil-fatt għandkom għażliet. Għandkom sitt għażliet differenti, jew ħaġa, jew oħra, biex bekk żgur tridu tagħżlu ħaġa minnhom, ma tistgħux taħarbu minn dawn l-għażliet li ħanpoġġulkom, huma għażliet li ħajġukom b'mod naturali għax żgur li daw qegħdin kemm f'qalbkom kif ukoll f'moħħkom. Jiġifieri l-għażliet ħajġukom b'mod naturali, man, ladies first. Imma jina ħsab dal-kas gentleman before. Gentleman before? Age before beauty. Tajjeb. Tlaqna fidejk Manolita. Mużika. Timer. Manetti jew Satin. Manetti. Nurse jew Heidi. Nurse. Shower jew banju.
shower. Calzetti o bla calzetti? Bla calzetti. Wieħed xejn jew tnejn? Wieħed. Spiċċaw. Waħda rrid niftit. Mela. Waħda rrid ngħid xogħol. Fidejn Marta biex tirrispondi domandi għal tlaqna. Ġilda jew Bitzilla? Bitzilla. Batman jew Superman? Superman. Sufan jew Sodda? Sodda. Kneeling Fox jew Canoodling? Kneeling Fox. Sound jew bla sound? Sound. Fil-privat jew fil-pubbliku? Pubbliku, tajjeb. All right. Sfortunatament naħseb ma kenniex biżejjed għażliet preparati. Jiena d-logħba. Eh? Għandna iktar. Xiġifieri għandek iktar? Għandna iktar, mhux għalihom għalik imma. Le, sekonda, jien mhux mistieden. Le, ebda sek, x'taħsbu intom nagħmlu għomlu? Le, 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 xivivivi, xogħol, jien mhux mistieden, xogħol il-mistieden, ma importax. Mużika? Bloomer jew Pop Socks? X'imi? Bloomer jew Pop Socks? Bloomer jew Pop Socks? Pop Socks? Bil-moviment jew bla-moviment? Bil-moviment. Fil-garax jew fil-washroom? Fil-washroom, fil-garax. Għax hekk tkun isħana. Inspector Gadget jew My Little Pony? Eh? Inspector Gadget jew My Little Pony? My Little Pony? Jinnna. Flaut jew violin? Violin. Split jew crab? Split. Lesti. Lesti. Ma jina. Ma sekonda l-għara. Mux bitni. Eh, My Little Pony u inspector. Xobjajtni, eh? Eh, My Little Pony, da' instinct. Jien naħseb. Sinti għaw, xobjajtni bil-mistoqsijiet. Ma fimtix eżatti, eh? Le, fimta. Fimta ta' My Little Pony u inspector. Dak l-instinct. Eh? My Little Pony. Il-violin u kol. Il-violin. Mus fid-dettal ta' My Little Pony u Inspector Gadget ta' xissa t-sinkritani. Sinjuri, waslu l-mistednin, waslu ħdejna Iva Sinjuri, il-ġurnalist Kida Mikoli u l-attriċi Maruska Aquilina. Nsellimlek Maruska, għalfejn qed titħajn diġà. Nsellimlek Kate, kif hekk? Tajjeb ħafna. Ħambusek waħda Maruska. Hawnhekk quddiem il-bib dejjem ikonna naqra. Commotion. Ma jkun jaffar. Maruska, ġi ħambusek waħda. Xeħlo bir-rigali, eh? Bir-rigali. Ħaġa żgħira ta'. Da supposta lina. Grazzi, thank you. U inti ma tafx li jemman zax nixrob alkohol. Ma jimpertax neħdu jina u koll, tajje, farġi. Jom partu. Ara, ara, Kit barrani u koll ġab li prezent li taġi ġiġaji dajla ħajo ġobni. Kultan sa wejdu l-barranina ħjar minni taġi. Isma, akkoma daw ruħkom. Dak mux tijak propja ta' win kien. Ma li aħna naqsmu l-prezent. Akkoma daw ruħkom, isma, edha tajt li Kit barrani. Poġġi, poġġi Kit. Mela, għan poġġi li kaw. Edha tajt li Kit barrani. Jow xorta. Ara, inti laħjar toqt innaħa ta' Manolita, isma minni. U Kit joqt innaħa tijaj. Għajtu ġveri, għatmalta għajt ma. Le, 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 għu darba. Għajt ma darba xie tlet snin ilu ċi mjuzik maritini tal-bot en bonz, ma l-lum l-għu għal darba li għan il-taqaw. Uffiċjalment. Uffiċjalment. Manolita b-mod normali kolla ħafna kurzita, rigali ġveri ma nħodġ bi kbira li taqbatu t-taqaw. Neċtaruħi. Xġablek. Hard drive. Xieħlew. Thank you, hard drive. Għalfej hard drive, Kate? Biex s-saxħahna għal-memoria ta' moħħok. Użaħta t-dera għam grufa. Eżat, dak il-jum s-tlu kuna, sepp ux vera jena. Eżat, biex. Kun użaħti ktar aħjar. Għandu ktar valu. Vera. Sma kif għedin fil-mu fuq l-affarijiet tal-memoria. Maruska, memoria tajba għandek? Ejju, ta' mux ħazin. Għandek memoria tajba. Suppost. U fil-karriera ta'kom hekk fuq il-post tax-xogħol, ġralkom xi inċident relatat ma' affarijiet l-istorja u l-memorja? L-istorja u l-memorja. Jekk jinna fih ikolkom xi pendrive li tilfet il-memorja kollha jew kellkom xi backup li ntilfet kompletament?
Ġi li ġrat li jena, ma fortunatament ma kellix affarijiet vera importanti fija li korraptijati ġifri fil-li kontet nuza, fil-li mbat mort nuza l-arbohra, mbat... ċej. Ma Ruska għadet kwieta? Mistissa għat ma ġrat li. Jox ma t-sejfja ċej, allora għat ma t-tlef ċej. Mista jkun. U xie e-mail bizbal ġi li battu? Xie e-mail ġahad bizbal? Iva? Isna dan għajmu l-ek xie memori. Tista t-spieganna naqrek fuq x-detta li kien fija l-e-mail jow tant t-ixtiq t-nsija? Fem, ħriġt minna ta' ġifiri għax il-boss li kelli fej kont naħdem taf li kont niċċajta ħafna. Allura ma ħadetix b'serjetà u għaddit imma sakke kif rajt l-envelope sejjer. Kont ħammut għax kif għafas send. Għan il-boss tiegħek ġifiri email biex. Żgur. Jien għandi esperjenza fuq dawn l-affarijiet ukoll. Għandi esperjenza li nibgħat emails biżball. Darba bat waħda bl-irqux nixel kienet. Li daw l-irqux nixel kienu jitkellmu fuq persuna partikolari. U batta lil din persuna partikolari. Rispondetni lura, thank you, Owen, capital letters, eg, kbar. Bat ovvjament kelli nispjega l-fej. U Marius, kaddi li email psycho email imma kienet? Eħeta. Ċinti tafxi li psycho email naturalment? Psycho email ċitkun. Psycho email ċitkun, Maruska. E-mails kif tibat Manolita ġi, l-irċevi. U kif tibat Maruska u koll. Imma meta nkun urrabjati. Dawk jissejmu psycho email. U kif tibda tikteb meta tkun urrabjata, jek? Gravi. Gravi. Ġveri tizvoga. Eħe, ma dak it-tibat. U inti, kif tibat psycho email? Ma tanċta. Le? Le, na. Xaħna l-irġir iktar diligenti, u ġvera. U anka noqot għattet laqas SMS l-lum sirt ma nebat. Jek nebat u WhatsApp, per eżempju. Għax WhatsApp number one huwa encrypted, allura mhux traceable daqshekk. U SMS ukoll sirt nevita. Allura nevita l-emails ukoll. Iżma qed issemmu psycho emails, iktar kmieni il-ġimgħa Manolita ta' waħda tas-sija u bdiet tiżbarazza kull ma biex bdejt tagħmel eżatt imma. Għax Owen ħanikxu ħana veleħ naqra. Owen irida tal-organizzat u għakud il-ġimgħa battatni waħda minn dawk is-sijat ma Ruska li tibda tarmi kollox. U bdejt narmi u nsomma. Ġibhom naqra minuta waħda għandi. Ħallejt erba' ċuċaċi. Titfa kollox ġoġ kora u jina mhux inżomm l-imbarazz, jiena nerfa' kollox għax imbagħad kollox niġib żgħar. Kollox eżatt, kollox inkun nafxa. U żommejt erba' ċuċaċi, ma Ruska ilek miżewġa sentej. Ġieli tagħtek xi sija minn dawn li taqbad tarmi jekk timla l-boros u tarmi. Sena u xari li miżewġa, mhux sentej. U hija ġitlek naqla l-proċess. U ġrat li xi darb tgħidli. U l-raġel li kien iġieli għan mejtu. U inti kej ġieli ta' teksija ta' battarmi? Ija, le ġieli. Ġieli teksija ta' battarmi. Sikwit. Xarmejt li li? Helikopter, Owen. Dak ti għaj. Efemni, ti għaj mu wiex ti għak naħseb xin ma nafx xkien għat jgħamil għaw ma nafx. Ma nafx. Fos zoqt il-ap wahdek. Forsi, nafx darba sifirt. Jien nafx darba sifirt kont fall u xtrawu li. Tiftakar u darba li sifirt, Maruska. Iva. Fej kont mort? Switzerland. Ma kont kbira ta' meta sifirt, xi 25 kelli l-ewwel darba li sifirt għax vera nibża mill-ajruplan. Tibża mill-ajruplan? Għadek sallu mill-ġurnata. Imma issa xort nagħmel kuraġġ u mod ġifieri, imma nitwerwer. Anke Kate vera jibża mill-ajruplan. Nibża nara. Vera, tibża mill-ajruplani. Somma ma tgħidx għax inħobb insieve. Kemm kellek żmien l-ewwel darba li sifirt? Le, l-ewwel darba kelli 10 snin. 10 snin kelli. U mal-familja nimmaġan. Le, mort il-Finlandja. X'inhi dik? Sib ċaġa vera antika CV jew intijek tal-ewwel xogħol 1999. Laqas niftakar x'kien l-ewwel xogħol, aħseb wara għal xi xkont applikajt. Dik. X'sena kienet 1999? 1999, kellek 16 sena. Ma nsebx x'kien l-ewwel kien ix-xogħol tiegħek. L-ewwel wieħed? L-ewwel wieħed ma nafx. Imma jien kont aħdem qrib fejn kont aħdem inti. Fej, ir-Rinella? Eżatt. Mela, mela, Rinella Movie Park, wieħed minn tal-ewwel xogħlijiet dak kien. L-ewwel xogħlijiet x'kien kien? Jien dak it-tieni wieħed naħseb kont naħdem waiter hemmhekk. Waiter hemmhekk? L-ewwel wieħed kont naħseb l-alternators bid-diesel tal-magri tal-karozzi. Veru? L-ewwel wieħed. U kemm kellek żmien? Summer job, kelli 14-15. Biżel, ma x'tarba 20 sena. Mbagħad mor dishwasher, mbagħad ħadd ma' franchise tal-burgers. Maruska, tiftakar xi intervju partikolari li mort u vera fitxt. Uħriċ tistħi. Wara kull intervju nippenik jana għana jindi najt minn jafxat ħazin u minn jafxa milt. U Maruska, tiftakarx kien l-ewwel xogħol tiegħek minn fejn lajt l-ewwel paga?
L-ewwel xogħol kien summer job, kont naħdem trade fair nbiħ il-milkshakes. Tbiħ kanta ma' il-milkshake? Le? Kien qed għadha ma' ħarġiġ dik id-diska. Show Off TV, jirringrazzja lil. Gardening and Pets, Biscopo Gardens. Finestral, aperture resistenti al kultemp. Privé Hairdressing. Guam huma prinċiparjament magħrufa għal mads magħmulin minn seaweed, algi naturali u ta' kwalità, kif ukoll tafal speċjali u żjut aromatiċi. Dawn jgħinu sabiex ikollok dera ta' ġilda ħjar, aktar soda u wieqfa, ġilda iktar idratata. Kif ukoll tnaqqis fiċ-ċirkonferenza fejn jiġi applikat il-prodott. Meta tuża l-gwam mazz ser tara riżultat ċert u immedjat. Għal dawk li jixtiequ trattament effettiv kontra ċellulite f'inqas ħin, il-gwam sabitilkom is-soluzzjoni. Il-mud-based creams li huma mazz f'verżjoni ta' krema sabiex tikkura ċellulite b'applikazzjoni sempliċi. Tista' tapplika l-krema kuljum billi timmassaġġa sew il-prodott mal-partijiet problematiċi u ara m'hemmx bżonn li tlaħlaħ. Gwam, 30 sena esperjenza fi trattamenti biex telimina ċellulite. Nutrition and personal training. Nutri Fit Factory, 7925-6398. Louis Jo, new collection now in stores. A mouth-watering crispy salad, mozzarella di bufala, toasted ciabatta, sun-dried tomatoes, and juicy prime beef rump. Mmm, I shop at Lasco Supermarket, Zaytoon. At Powerhouse Audiovisuals, we specialize in events organization. You just voice your plans and we make it happen. Powerhouse Audiovisuals. Ġifieri inti magħna dik ix-xokkjata b'dak li smajtu rajt. Oh, Rachel. Il-wabel qudiem in-nies. Anzi, inti f'teatru. Ismani, dan kien fjask għar minn dak il-fjask li għamel fil-funerale. Xi fjasku? Le, dak gravi. Ħadd jgħidin ngħid gravi, dak il-fjask. X'għamilt mela? Jiena x-xokkjata ta' naf smajt. Gravi. Ejdilhom. Mela, jina għalli għafrila kelli b'nanna u għiexet għalli għibirek sa' 100 and a half. U mbagħad ħallitna. U kellna l-funeral tagħha u n-nanni tiegħi rridu ninaqra. U għalkemm n-iddeja nitlaq qudiem il-familja kollok ħadd jafek ħadd ħares ma tlajtax b'rispett hekk. U tort tiegħi wasalt naqra tard. Allora ma lħaqx qrajt x'naqra qabel kont preparata. Wasalt li tri ħadd tibda l-qudies, tħalt u kelli l-ewwel qari. So m'għandx kelli ċans nipprepara. U tlajt fuq il-kolar tal-wek u tlabtu l-waħda l-page, taħt il-page, u bdejt naqra. Di vera ġrata, u bdejt naqra. U l-qassis qafat il-mik, għal il-sinjorita, mux jemmek t-taqra fiex. Xmissi. Il-ħagġi li waqt funerara, ma t-ax t-tidħak. Oh my god, d-dordet l-sori. Ismani, għam, anka tal-ħajta s-sejjeħ kienet gravi tijak. Kem mu taċċar. Tal-ħajta s-sejjeħ vera gravi. Għenna għaz bċed l-istoria. Spiega jen. Uħana mela liħ. Uħana bħina kien kont għettin namra ximgien. Ukompli l-istoria inti. Le, stenna. Għana kwaslenna kont għettin namra. Insomma, għalx ma spiċċaċċaw tal-funeral. U
insomma, tlu sorry, update, imbatet, okay, issa fejħan għara, kif għan sip il-page un għallapun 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 u fil-friskar għallapu għajt il-bibja mal-art. Xam il-ġbartu? U dal-bibja kellu ħafna bookmarks, għallu dal-bookmarks kollu ħarġu, karti, un badġis ġiqaw li kunet jajnek għalli iqaf s-nejna. Għazzi ma batikx bil-eda? Għalli ħana mil-ajin, għazzi blek il-pageen, għalli ġbart kollox minn mal-art. Fetaħ il-page u kell il-guts. Nħu nifs u rajt l-qari li kelli s-postaħra. U biex kem jafasna uħra qassis, għalli għallin għat rajt tajjeb, signorina. Muxa? Fuq il-mikrofon. Kemela, kem sħaj, kem sta. Proset! Għam il-zmin ma niskellimx fuqek, li ċaħġa għalek le. Traumatizzant. I, ma jessan iċċajta fuq għax. Pero ma ħalissiex tal-ħajta s-sejje, he? Tittajdinna. Imma s-sejna għalli. Imma min għalli l-għdi, għax marriċ nejt ċaħġa. Ċerka sew. Għandal kontatti. Muta ċaj. ċkina tal-ħajta s-sejje? Uajma! Ejj, sejdinna, nejdinom jien? Ma konġet n-namra għan, konġetna n-provaw n-sibu campsite. Regali kienet, għorret bukja jina t-bosti. Insomma, u kienem ħafna ħajta s-sejje. Għana għadċaj, xinġal fej. Tikdib xa xejdilom jien, ejj, ejj, ejj. Kienem ħafna ħajta s-sejje. Etnajda, tajjeb. Tajba, tajba, tajba. L-istess storja, mux għem x-storja, għana għadċaj ta' xejn. Tajba. L-istess wahda. L-istess ħajta s-sejje. U jħu pieċir jajda. Najta l-boyfriend tijaj, daċi fiċi jajda l-le, miex tajba. Tajba, tajba. U dal-ħajta, sija, kien perfett. U ħanejdu li ma konċ in the right state of mind, forzi għod dan minn u muwek. Ok. U jilu la għada, għakab nġit l-istuzi. Għatlu isma, għatlu l-ħajta sija. Ma mejdi u le. Għasġi kux naturali, iber naturali. Mentix mamura l-agrikoltura, eh? Prost, tajja, zgur l-le. Ma naħsibx li tinfissirak hekk. Ma nafx għalfejn. Kif tiktu jikber hekk tipa? Jikber bħalma jkun. Ma nafx għalfejn, ma il-boyfriend tiegħi jagħmel mezz li jgħid il kulħadd u jkompli jitħaq isu sema ħala wel darba. Tajba, għandu raġun, tajba ta' vera. Ġan, ġiel immaġinajt ħajtek kif tkun kieku eżempju ma kontu s-sebaħwa? Ġiel ta' sewi li jistra u vera vera diffiċli għalfatt li ma nistax nimmaġina d-dar. Bċaħt wieħed nieqes minnu ċvilġ. Għadda Sound of Music intom għedni, ċaħna U eżempju għanka, jekk kienem bidori ti kienet imsifra, siċċu fi żmien l-sfida. Isu d-dar vojta, pratikament. Jow nkella jekk Paul kien għamil sentej barra, isu d-dar kienet vojta, pratikament. Ġiri, għanka kunu barra, kunu seba plus il-boyfriends u l-girlfriends, ġviri 14 un mamil d-dedi 16. U jimdaw najdu, isbaw xaħat nies, inħossum naftita ħna. Il-loġika ta' d-dar, kif taħdeb ħafna niesek? Ma tkun bathroom sa' sew, per eżempju. Dejjem ġtu. Kleta, bathroom zimma. Kleta. Ma dejjem, dejjem. Issi fuħada vojta. U fil-ħodu, konzajnik, fil-ħodu t-bukjawa? Iżgur ħattu għum, ħini differenti bejwet u jħor. Fimt, eżempju Samarja, l-ewel li t-għum, dik taħdem, t-mur taħdem kmini, t-mur xor kmini, biex mbatt t-spicċa kmini, naqof t-dwara. Allora, iżu, bejwet, t-flow. Jina darba kont smajt storja, lek għabdin n-gorzida, kont smajt minn ġinis li jiexu f'dak l-akwati li darba kellek tuża qasrija ta' barra, għabel ma t-mur xol. Xini? Kellek tuża qasrija ta' barra. Għaliex? Qabel ma marri xogħol, ma sabx. Nodu ma sabx batru. Min qalu lek il-ġinin? Nimux bħal-ħajta sejjer. Pero isimgħuni, aħna mmaġinajna ftit seta jiġri li kieku intom twilidtu taħt ċirkostanzi differenti kif ukoll fi żminijiet differenti. U għalhekk wasal il-ħin għal li kieku. Għall-intro. Tajja, tajja. Sinjuri, nil-għawkom mod uffiċjali għas-sezzjoni tagħna li kieku fejn illum iż-żewġ suġġetti tagħna huma ħadd ħlief Dottor Gianluca Bezzina kif ukoll id-dottoressa Rachel Genovese. Fidejk. Ħa ngħaddu għall-ewwel rakkont tagħna li kieku Rachel. Li kieku Rachel ma studjatx għall-avukata. Rachel ma kienetx tmur università.
Liki Kurejxin kella tisvoga fil-ħelu zgur li kienet titlef xi sinna jew oħra. Technically speaking, jom kisra, jeta qoddim. Xtamer Rachel? Ranġata, ġifiri. Imxelfa. Imxelfa. Xtamer Rachel li kħuj ġrijek? Mux tamel sinna uħra. Ma ma taħs bieċaħaj da sejje fija. Jom xe bieċaċu ingam ujqa. Ittini rakkont ta' dottor Bezzina. Likiku Gianluca. Likiku Gianluca ma kienx kantant, Gianluca ma kienx ikollu għalfej li jiftaħal u ħafna. Likiku Gianluca ma kellux għalfej jiftaħal u ħafna, dan ma kienx jikxef sninu. Likiku Gianluca ma kellux għalfej jikxef sninu, forsi dan ma kienx ikollu għalfej jaħsilhom Maħmud. La darba Gianluca ma jaħsilx sninu, dan ikun jider hekk. Oh my. Kien rakkonti tagħna jkomplu li kieku Manolita, li kieku? Li kieku Rachel. Li kieku Rachel għat-tieni darba. Li kieku Rachel ma kienx kunjoma Ġenoveze, kien ikollha kunjom ieħor, brava. Li kieku Rachel kellha kunjom ieħor, kienet titwielet ġo familji oħra kemm hi brava. Li kieku Rachel twielet fera oħra, kien ikollha xara qisu kobra. Li kieku Rachel kellha xara kobra, kienet tkun qiegħda sew ħafna. U super fulon. Naraw naqra. Xara kobra. Blondi, eh? Blondi, blondi. Nardu għal Gianluca. Li kieku Gianluca ma kellux ħafna ħwa, kien ikun tifel waħdu. Wow. Li kieku Gian kien tifel waħdu, kien ikun infisset ħafna. Brava. Li kieku Gian kien infisset ħafna, kien jaħseb li kull ma jagħmel huwa kollox tajjeb kien ikun arroganti kieku. Li kieku Gianluca kien jaħseb li jagħmel kollox tajjeb, kien iħalli xaru bil-malit. Li kieku Gianluca kellu xaru bil-malit, kien ikun vera qiegħed sew u waħd. Yes! Go Gian! Issa mhux tara dan ir-ritratt u titajjar biex ta' biex. Tixtieq tkun tifel waħdek biex tkun hekk? Ara raħsik! X'taħseb Gian? Tixtieq huwa d-dar il-ġdida? Jew kelli isma' trid ngħidlek x'nagħmlu, ma tridx neħdu ritratt li tfajla u fil-entrance tal-ħol tat-tieġ. U tagħmlu hekk u xejn. Zaħal pre-wedding. Immaġina ha, ikollok ir-ritratt ta' Vanessa jkun hekk. U ritratt. Eżatt. Xi titħol fis-sala. Titħlu hekk, eh? Anzi, Rachel, da tajba. Isa għaxi għarjana grande. Nentu mux nsek, Rod Stewart, jem? Is-sera ta' tajba nilqawkom għal show of TV l-ġurnata tlieta u għalhekk eżattament f'dan il-ħin fuq One jirritorna ta' kull ġimgħa show of TV. It-tieni ġurnata tal-ġimgħa u min jaf kemm minnkom tiġa qegħdin joddu kemm tfadal għall-weekend. Iva fadal tliet ijiem biss għall-weekend. Għax tajb li ngħidu li hemm parti mis-soċjetà li l-għan prinċipali tagħhom ikun dejjem li joddu kemm tfadal ġranet għall-weekend. U din il-parti tas-soċjetà żgur li għandha tirringrazzja għall-weekend grazzi għal dawk l-individwi kollha li kienu parti mir-rivoluzzjoni industrijali. Għax tajb li ngħidu li l-weekend ġi kreat lura fis-snin meta kien hemm din ir-rivoluzzjoni industrijali grazzi għal ħaddiema li kienu jaħdmu fil-fabriki ta' dak iż-żmien. Meta ngħaddi biċċa informazzjoni hekk dejjem naħseb bejni u bejn ruħi li aħjar li meta ngħaddi din l-informazzjoni jkun ħdejja Manolita. Forsi ma tafx kif nellema xi ħaġa. Tismani trid, ara kemm tagħtini fuq għon u tirrabja miegħi tgħid li jiena naf, jiena naf. Ma somma ara niċċajta qiegħed għax mara jkun hawn min jgħid li jiena sessist u qiegħed nipprova kif taqbad tgħid ngħid li jiena aħjar minn Manolita hekk m'iniex assolutament tajjeb. Għax jiena minajra ma noqgħodx. Tajb li ngħidu di sinjuri li jiena għalija Manolita hija l-essenza tal-ħajja, però hi kultant inħossa piż fuq saqajja. Sinjuri, la Manolita! Oh,
kienet nistatna xi baqra di la issa. Baqar. Eh, mhux ta' ħajdi di. Ħajdi. Eh, mhux ta' ħajdi dil-kanzunetta. Kemm intix ikkulturat. Sound of Music di Cohen. Sound of Music. Sound of Music hemm vera fejn kbira. U vera fejn kbira ta' Julie Andrews. Kont ħobbu Sound of Music. Tiċċajta. Kon qod nagħmlu rewind of a story biex naraħ kollu. Minn dak tibta tfal. Minn dak meta kelli 13 kon niktab li jisimni Manolita von Trapp. Kif kienet toqodlu fuq il-label tal-Pitaz minn fkom kienet twila? Oh, lemma jiena kon niktab żgħiru mad. Isma' fuq Julie Andrews dik. Sar minna dik. Dik taf x'kien ġrala kont ngħidlek, dik taf x'kien ġrala, dik kienet għamlet xi operazzjoni Singer's Node. X'inhi? Ma nafx eżatt x'inhi ovvjament, però min ikun ikanta ħafna apparently jitrabbilu kallu ma Grizzbeh. M'toqgħodx tinkwieta ta' inti fuq għadel biċċa tax-xogħol. Ija mi tibdix moħħok biċċajt ħanejdlek l-ewwel. Di insomma għamlet din l-operazzjoni u marret il-ħażin. Apparently li ħena ma stax teqba tkant iktar jiġifieri. U ħadd ta' bikbira inti. Ħafna. Però smani Manolita serraħ rasek għax lilek din il-biċċa xogħol ta' Singer's Node qatt ma ħdiġrilek. Għax kallu fuq kallu qatt ma jista' jitrabba. Kemm inti fani. Jindaħqitni lili. Isma' kif bajt fuq n-nuċċalli x'għamilt? Xejju. X'għamilt? Xejn għamilt. Eh! Bdejt inkwieta mhux għattara. Inkwieta u għamilt test DIY Ultimate Test created by people with a vision. Sekunda. Senini, imli li naqra ħammur nġibu. Fejn ġibtu ġifieri da xrajtu online jew hekk? Downloadajtu mu fuq l-internet ħan nispjegalek. Kull m'għandek bżonn printer jiġifieri ħan nispjegalek minuta. Hekk tagħmilli. Imlili. Imlili, issa jiena x'ħan imlila, x'ħan nagħmilha. Imlili. Dan id-downloadajtu jiena. Eħe. Dan id-downloadajtu minn fuq l-internet. Issa, inti ħażhom dawn sewwa. Ejja hawnhekk, ejja hawnhekk, ejja hawnhekk. U inti żhom dawn il-boards. Eħe, mela nitfa' dawn. Proset itfa' eżatt, eżatt, ma tistax iżhom kollox. Rotella jkollok bżonn. Eħe. Aqbad tarf. Issa qlina li ħaniġri ħanersaq metru u naqrom. Da approved mill-Medical Council? Li sibtu minn fuq l-internet u huwa DIY test. Pros. Mbagħad mali naqra dawk nerġa' metru lura, naqra t-tieni board, jiġifieri jindik xif li t-tieni board, mbagħad nerġa', fimt? Fimt x'għad ngħid? Fimtek, fimtek. Le, huwa sempliċi ta' ġifieri, kulħadd jista'. Tajjeb, x'ismu eżatt dan il-. The ultimate DIY eye test created by people who have a vision. Proset, tu naqra kemm xejn offensiv, ġifieri bħala isem. People who have a vision u mbagħad għandna wkoll li għandhom bżonn nuċċali. Ħadd mur metlu lura. Iva, mela, ħanibdew. Tlaqna. Metru. Right. Alright. LMFAO. I'm sexy and I know it. TYT. Take your time. Iqaf. U BRB. Be right back. Ma taf li dan huwa xi ħaġa serja. Qed ngħidlek. Tajba l-ewwel waħda serja. Ħanersaq metru ieħor mela neħi lill-board. Koll abbreviations taċ-chat. Ejja, ħadd tad-distanza ħan neħi minn ejja. Eżatt metru ieħor neħi. It-tieni waħda? It-tieni waħda, please, eżatt. It-tieni waħda. Proset. X'inhu ma ħanarek nafhom xejja. TBH. To be honest. BTW. BTW, by the way. U FTW. FTW, FTW xie tfisser? Inti qed tagħmlu jew jiena? It-tielet waħda please, għan ersaq metru ieħor, s'issa kellha. Ersaq metru lura tlaqna. Metru ieħor. Sejra lura, ilek sejra lura. Mela bħalek. Oroġ fil-ġnejna naqra. Ejja, ejja kif li. Ejja, it-tielet waħda, it-tielet u l-aħħar waħda. YK. Titpeċ pitch għax ma jgħodx. YKWIM. Xie tfisser? You know what I mean? SWK. Ma nafx xi tfisser laqqas. U OGM. OGM. Oh my god, m'għandix bżonn nuċċali. Le OGM. OGM. Owen Grumpy Monster. Eħe, Owen Grumpy Monster, isma' tara kif m'għandix bżonn nuċċalijiet. Show Off TV jirringrazzja lil Show Off TV miġub lilkom grazzi għal JB Stores. Making life affordable. Ericsson Laboratoire. Energizer Lithium. Waslet il-verżjoni l-ġdida tal-Hyundai i10. City car ekonomika u kompatta, pero spazzjuża fl-istess ħin. Ideali għat-toroq Maltin. Il-Hyundai i10 tiġi b'ħames bibien, sistema tal-arja kondizzjonata, power steering, airbags u braking system tal-aħħar teknoloġija. L-estetika ta' i10 hija waħda sabiħa u moderna li tintogħob minn kulħadd. L-i10 tista' tiġi mamra b'sistema ta' touchscreen bil-konnettività Android Auto u Apple CarPlay, sistema ta' navigazzjoni u Bluetooth system b'USB u Auxiliary Port sabiex tgawdi l-mużika favorita tiegħek waqt li qed issuq.
is-sits ta' wara jinżlu separatament sabiex tiffaċilli tal-bżonnijiet ta' kuljum. Kif tirkeb flight 10, tibqa' impressjonat kif karozza ta' dan id-daqs tista' tkun daqshekk spazzjuża. Però fuq kollox, tapprezza l-fatt li grazzi għad-daqs tagħha din il-karozza issolvilek il-problema ta' parking. Hyundai i10 għal-kumdità u effiċjenza. Il-modelli kollha tal-Hyundai jiġu b'ħames snin garanzija bl-ebda limitu ta' mileage. We cater for all your household needs at JB Stores. JB Stores, making life affordable. Beauty Team has the solution for perfect eyebrows, HD brows, microblading, semi-permanent tattooing, and ultra-realistic brows. Hashtag Beauty Team, hashtag perfect eyebrows. 214-23939. Motivation results. Coach Meachin, 7925-6398. Need a cab service? Cabs Plus, 800-737-70. Għasab ħarim biddila, għan biddila ta' għara, għan biddila diska. Għan biddila. Sa' forse din, toħad ħadu ġobkom iktar. Prafan għajem naqra briju jina u nisfnu. Din izbaħ skun. By the rivers of Babylon, where we sat down, yeah, we will, when we remembered Zion. Għasab di mux tazlin kom jena, għalek bħi ġattu ġobkom. Għal-berdej parti ti għajta, għatmu ti spell. Għana għamil diskohra ta' jena. Għamil diskohra ra. Di ma toġob kom, sa' xux ta' zmin kom naħse palek. Għam biddila. Forse nitfalom naqrek tarek, vibe u enerġija, forse naħse biktar toġobom fil-verita. Naħse bdi toġob kom jena ra. Għan itfaxħa. Bizgur toġob kom. Għal-blale nissa. Naqra enerġija. Sabiħ għal id-diska, mażgu. Owen. Owen. Aw. Isma' ħan kelmek, please. Ma nistax, għax għadif biċċa vera tajba fil- Għanti bżon nimkelmek imma jien. Ma nistax, għax għadin nilabu. Snakes and ladders. Nine inti għajja. Imma ma jistax ikun imma. Lu, dodik jew snakes and ladders? Le, snakes and ladders. Min qed jerba? Ara, propjament sejrin tajjeb mhux ħażin, rebħet Kristabel. Erab x'kien Kristabel? Erbaħt? Vera, ma nafx kienx. Għax imdorija titlef inti, erbaħt itliftem u tlift anke fil-Eurovision. Iva, ma nolejt, għalfet, kellemek. Ċajta. Isma. Isma, intom, ta' għafu li l-birthday ti għaj.
Tell me, what's the name of the happy birthday? No, I'm not going to spend any time calculating. Miex daqshekk esperjenzata għadha ma deraġġ ma' nagħlitha li biex jisfnu l-mistednin hija kważi kważi l-iktar ħaġa diffiċli f'party. Mhux se ikun il-birthday tiegħi. Inti tridhom jisfnu? Mela ħalli f'idejja, ħanejdlek x'nagħmlu jien tajjeb trid. Ħanejdilkom x'nagħmlu. Meta tisfen inti hekk hemm Rebecca, tħoss li twassal messaġġ biss fin tiegħek? Le, ma twassalx. Ma tħossokx riħanna. Ħossni riħanna. Imma ma ħossniex nwassal messaġġ. Ma twassalx messaġġ. Tajjeb, u inti kieku eżempju tibda tisma' diska mhux, u trid tispjega lil dak li jkun fuq id-dance floor il-kliem tagħha. Biss fin tiegħek jirna xilek tfehmu? Le, dak bi Snapchat. Jien naħseb li bidnin li huma x tibda nisfen imbagħad nieħu Snapchat. U jaħdem il-ħaġa. Xu jħobbi ċajla? Kristabella, l-kant ovvjament nafu li tinqala. Però għas fin kif int. Nġaħ. Tirranġa. Għanajdilkom, għanna sfida żgħira likom, hemmhekk għandna par headphones tajjeb. Ħanilbsuhom darba kull wieħed, ħannisimgħu kanzunetta u biss fin tagħna l-kumplament ta' sħabek li ħajkunu bil-qeda hekk iridu jaqtgħu x'inhi l-kanzunetta. Min ħajinduna x'inhi l-kanzunetta ħajaqbad il-ħorn u jduq tajjeb ovvjament suppożda l-ħorn 1, 2, 3. Kristabel, inti mdorrija bil-ħorniet, smajt, meta jela bil-boyfriend Water Polo, dejt xtamel. Ma tanċ il-ħorn, ħorni kum na' u vera, bista ġbin xtamel. Bista ġbin xtamel, smajt, jien. Tak din informazzjoni, inti ta' Jina jaddu l-ħafna forma. Kollox informazzjoni, ozver. Għadkom ma ta' fux, t-tu tarawni jena. Mela minn flok tużal ħorni t-tu t-werza. Imu xek għandu bżon leħni, thank you. Bix na meġi t-lettim wara xloba li kunu għedin close, għax dejjem jirpu. Għaxi għavolja dijem t-tlef, ma xorġa għagħi. Jien forse dejjem nitlef il-boyfriend l-emma. Almenu tista' tiċċelebra u x'vera, jiena nara. Isimgħuni, wara li naqtgħu l-kanzunetta xi tkun, imbagħad ovvjament ħannisimgħu hawnhekk uridu kulħadd naraw jisfen u jiċċala tajb. Isma' ħanibda jiena ħalli ovvjament naraw naqra fejn ħammur. Tajjeb. Kif? Tista' wkoll. Lip-sync hawnhekk. Dan il-birthday tiegħi tista' tħossu. Nistgħu niċċitja. Tiċċitja le. Jek tamel lip-sync iva. Macarena! X'kien hekk Macarena, mija. Macarena! X'inhi l-kanzunetta Kristabel? Macarena! Macarena, tajjeb, Macarena l-ewwel punti mura l-Kristabel! Kizzirtu! Minni missu, jien naħseb. Le, missa misfunu na wahda l-Macarena kolli. Nisfunu għak kolla f'daqqa tal-ħana, jja. Omna. Itfaħħina naqra, please. Jien għal id-darġikom pers il-birthday tiegħi. Għal omna raħ, għal omna raħ. Itfaħħina, please. Għal omna raħ. Għal omna raħ. Minni missu? Tajjeb, tajjeb. Roset? Imur jien. Jien naħseb ħaqqu imur irridu ċekkjaw naqra x'aħna qegħdin fordni partikolari fi xejn suppost irridu nilagħbu tajjeb. Mela, il-parteċipant li miss huwa ħadd ħlief Rebecca. Fidejk Rebecca laqas ħadd poġġi. U vera, ma s-sax ċaħu. Tishtiq t-tassjaħ mux. Għadu ma s-sax ċaħu ġej tarwi, Rebecca. Laqna. Silenzju, please, għanna rabna. Għajma. Mux ħar. Work, Tarjana. Work, Tarjana. Tajb, għanna raw kom kullħat il-werkja, please, bil-wieqfa. Mela. Kristabel, lej approva, please. Kristabel, lej approva. Kristabel, il-birthday huwa tiegħi, all right? Ej, ħadd ipprova. Mbagħad ipprova jiena, promise ukoll. Le, hawnhekk ħana raw sewwa. Proset Kristabel, ix bidu. Ejja, waħda. Ix għatwerkja. Qed jagħmel nagħmel żin il-mumsu.
Tajba, proset, tajba. Għajda, proset, muxu. Direttur ta' s-sir. Muxu, inti messi ġveri l-qasħat podġi bil-qeda, ġveri t-istat mur, għat il-bess il-headphones mill-lowel. Proset, proset, muxu. Mu, bravo, rajt. Mill-lowel induna, eh? Għalekka jattlu jinsak jikun jgħal. Witchu l-izba, witchu l-għawa. Inti ħares lejja, tipo, inti postava. Dizif, nada. Princess and the Frog? Le. Jgħawta mek il-mur. Ejja, tkellem. Le, ma jistax tkellem. Le. Uwejja, min ta' melek? Beyonce, Beyonce. Oh, Għax ma kolx niftakar xisna, ma Pro. Għana l-waj. I am... Le, ma s-sax għata t-spendrit. Telefon. Telefon, Lady Gaga. Punti għon. Il-mowsi fuq għad-dini Punta l-muxu proset, l-muxu. Proset. Kif tisfina digin? Għax jidi direttur dal-koreografija? Ta' Beyoncé. Ma' to. It suits you, I like how you cut your hair. Tarafni, ma' sta pissa. Għana jiduk l-axħar koncert li mort meta l-għati ġast għamlit li jek mill-udjenza. Infissa, fissa d-bissa. Ifimni, dejjem jaqta l-ħjar biljet. Ikun dejjem u d-dima. Ħana tiftit tifa. Muxu, aħna, li għanna quiz. Li għanna xelek iġib dawla xar domandi tajbin. Inti ħatkun hawnhekk imlaqqa bħal speċi l-ikbar fan, the number one fan ta' Beyoncé. Jekk ma jirbax ma jkun ikun Basil. Tajjeb, għandek xar domandi u għandek minuta. Issa, jekk ħatkun taf ir-risposta rispondija mill-ewwel, però mbagħad għandek tlieta żliet ukoll jiġifieri jekk taħseb li tkun fid-dubju stenna. Għandna ngħidlek xi ħaġa notajt li dal-grupp vera bad losers. Le, kompetitivi. U ma dafx itlef, eh? Jekk ikun biex xaw Rebecca magħhom, kont ngħidlek dawn huma it-tfal tad-disajnijat. Però Rebecca twildet fis-70s allora ma sax. Lej, taħalek! Rebecca taqt għandha l-bejr, inti mhux 41 ħażalek. 41. Muxu, kemm il-ħin jitlaq issa. X'kien jismu l-grupp mużikali li Beyoncé kienet membru fih? Destiny's Child. Tajjeb. Numru 2, x'inhu l-isem sieħ ta' Beyoncé? Beyoncé Giselle Knowles Carter. Tajjeb. X'kien l-isem tal-ewwel album ta' Beyoncé bħala solista? Dangerous in Love. Mill-liema stat Amerikan hija l-familja ta' Beyoncé minn naħa t'omma? Minn naħa t'omma huma minn Houston, Texas. U mbagħad il-mami tagħha minn New Orleans. Ara, l-azliet huma Texas, Louisiana jew Georgia? Louisiana, tajjeb. New Orleans, da Louisiana. X'kien jismu it-tieni album ta' Beyoncé bħala solista?
B-Day. Roset, li ma stat marret tejx fih wara li wara 3 snin fi relazzjoni ma' Jay-Z? New York, issa, Georgia u California. Issa marret tejx, wara li kellha, ikel tejx New York, issa tejx Los Angeles għax xejla l-baby. Roset, l-ewwel stat kien New York. Fejn tat l-ewwel wirja tal-hit song tagħha Deja Vu? Fejtat l-ewwel wirja tal-hit song tagħha Deja Vu, l-ewwel wirja li tat, l-ewwel exhibition tagħha VMAs, MTV, Movie Awards. Roset, taħt li ma ditta ħarġet il-fwieħa ta' Beyoncé, Ralph Lauren, Machiavelli, jew Jordik. Taħt li ma ditta ħarġet il-fwieħa ta' Beyoncé, Ralph Lauren, Machiavelli, jew Jordik. Jesibti ma toħami, marmani, maskinetti, ma jibrej, tija pass fil-kas. Pass. Ma min maħadmiġ Beyoncé fit-tieni album taħħa, L.A. Reid, Rodney Jenkins, jew kella Dark Child. Fit-tieni album? Ma min maħadmiġ? Ma min maħadmiġ? Min kienu Dark Child, Rodney Jenkins, jew Dark Child. Jow L.A. Reid. Proset, L.A. Reid, laċar domandi ma liema artist, jow artista maħadimx Beyoncé bejn l-1995 u l-2006. Mary Mary, Aretha Franklin, jow Asher. Mary Mary, Aretha Franklin, jow Asher. Ma min maħadimx? Aretha Franklin. Proset, ma Aretha Franklin. U għedġkien eddik? Umru 8, ħanerġa repetijelek bil-mod, għalla fuq l-speċjali tajje. Taħt li ma ditta ħarġet il-fwieħa ta' Beyoncé. Taħt li ma ditta. Ma nimmu l-fwieħa. Ralph Lauren, Machiavelli, jew Jordik. Kellek tarma waħda ġifieri. Kellek tarma waħda. Għax l-ewwel maħja jien vera. Ġitot l-ikraħja vera vera. Mela l-ewwel wieħed kien ma' Tommy Hilfiger. Mbagħad kellha dik Diamonds ma' Armani. U mbagħad ma nafx. Skont it-tim ta' produzzjoni. Ġifieri siti tagħha x'tistok hija. Ralph Lauren. Most probably. Le, un fatto già segra, o Eva, probabilmente. Presto ma non ci imbarazza, ma compri in tela, menti non hai giù, ma non ti si casciora, o in compri un arma o mau, con l'imbarazzo, con l'imkien imbarazzo, menti non, con l'imkien già, sate che il cascio è. Inti għed għem wahdek jew għatkellem lili? Ifibri, għed nej l-istess, għax jek nitkellem wahdi, jow nkellem lili, xorta ma t-tix kasi. Isma, xamil bjom l-Glennu l-Brook? U xie t-din għamil bjom l-Glennu l-Brook, għedin fuq. Isma, inti dal-posti għaw beħsibak iġibu mintna? Inti lili għattajtet. Għalli mela lili? Ismani, jekk beħsibak tkompli tintela bl-imbarazz aqbad wejli, ħanaqbad u nitlaq Owen, però darba nitlaq ma niġax niġilura, ġifri, jekk ħatejli biex nitlaq ħatkompli kulma bl-imbarazz. Aħsibha sew għax darba tkun. Għax qed tagħmel? Qed naħsibha sew. Eh, qed taħsibha sew, qed tarkem minn dwil issa, ħassejt ta' ġejja dil-affari, ta' ħassejt ta' ġejja dil-affari, mela ħanilek x'għamel Owen, ħanitlaq. Ara ħanitlaq Owen arani sammur. U jekk nasal dej il-bib, jekk nasal dej il-bib u noħroġ, ma jiġax nidħol ta' ara xi tnafżak. Ħanitlaq, arani ħanitlaq, ħanitlaq. Ħanitlaq! Jaqgħu għandek bżonn xi ħagg, eh? Kif fuq għal l-argument. Xi ġralek, x'in hija, x'in il-problema? Il-problema hija li għandek dik il-kaxxa hemmhekk fin-nofs kont għandix kana fiha. Eżatt, ara, semmek fimnija li għandek rabja kbira ma' kaxxa, però li ma kaxxa tirrabjak eżatt. Kif jgħidlek li ma kaxxa di dik temm kont għandix kana fiha. Kont neħija, konna imbarazz. L-ewwel neddawk mhumiex imbarazz għax daw l-affarijiet huma vinyls tal-kellozzjoni tiegħi. Tieni qed ma kienx fin-nofs, kienet hawnhekk fil-ġenb eżatti. Jaqgħu, jaqgħu għandek bżonn xi ħagg, eh, biex jgħaddilek, jew nafxi, x'trid indoqlok naqra music biex jgħaddilek. Jekk tiġi l-Orkestra Nazzjonali bħalissa x'qed. Ara ħanejlek x'tagħmel ara. Ħantik di, saqbad, poġġi fuqha, irrilaxja ftit u jien indoqlok naqra music. Trid ejja, poġġ bil-qiegħda. Ejja, ejja Manolita. Il-mużika hija l-aqwa terapija għall-istress. Manolita, ħammorru lura fis-sena 1962. F'dejjem dil-vinyl nitfawa. Din il-kanzunata hija dedikata b'mod speċjali għalik Manolita sabiex forsi ma tafx kif tikkalma ftit. Nisimgħu naqra. Nibgħu talija. Issa hu dak kif trid, imma dal-ħoss għalija huwa l-veru ħoss hekk tas-sittinijiet hu. Taf biex tfakkarni meta smaħħa?
Happy days. Naqtek li inti kont wahda minn dawk il-fans ta' Fonzi, wux vera? Le, Patrick Swayze, għaxġi kienu jużawa f'Dirty Dancing u koll. Kienu jużawa f'Dirty Dancing, di u koll? Ija. Inti xwahda minn dawk il-kont toqtin kollu tara Dirty Dancing, jaqo? Le, mux jessaċ, isma taħsab li għandi leħni tajjeb? Fimni mill-li rajna, mux li rajna daqsek talenti gbar bil-kant, pero jek tixtieq komplet kanta. Fidejk, jina mus serġan għatmi għakun kanta. Manolita ħanħedok l-ura fil-sena 1964. Waqfu del kanzunetta. Għetto ġobni għed il-bicċa xoll li naħdmu dejjem bil-vinyl, saħna, pero naħseb irrid nibda nħuħsibhom naqra ħjar. Għax daw vera kien. 63 u 64 xiet? 64, 64 di. Lessi ruħek Manolita, l-ikbar, imma meta ngħidu l-ikbar mużiċisti li qatraw is-sittinijiet kienu. The Beatles. The Beatles. I feel fine. Għanna rek taf xie semmi li minnuma għal-Beatles. Paul McCartney, John Lennon, Ringo Starr u George Harrison. Kolla dom ħajjin jom jitu da. Le. Għataw Paul McCartney u Ringo Starr ħajjin. Pero kien għaw għajdut fi 1966 li Paul McCartney kien mit u ġabu minn flok u xaħad vera jixbħu. Ma nsomma daw xnijat bħalli Elvis għadu ħaj, naħseb jiena u bħalli għadu jgħidu Hitler għadu ħaj. Isma, nisimaw xaħġa ġohra jew kif għanna ħarira zejra ħin. Organizza daqsek jiena kif qegħdin bla. Ġdek jien tfajda. Xiġifieri. Biex iddoqilek ta' ġobni. Din taw ġew. Ġifieri din staw ngħidu li hija l-kanzunetta favorita tiegħek tas-settinijiet. Eh, distant eight hija. Għalhekk mela raħ nitfilek il-Beatles. U nipprezenta ħilek kif suppost le. Eżatt. Namillek il-leħen ta' DJ, għax naf li joġbok. Tajjeb. Signori, għalikom il-mużika favorita ta' Manolita ta' snin 60 hija. Eżatt, toqgħod f'dan żmien tas-sanara. Bus stop, umbrella, xita. Di, id-ħolis jgħidu li jisimha bus stop għax id-diska nkitbet fuq bus stop. Isma' imma daw tas-sittinijiet kollha il-kanzunetti kitbuhom alla jbierek f'xi mkien speċjali. Min kitiba fuq bus stop bħal daw d-ħolis? Min kitiba fuq kaxxa tas-suffarini? Min kitiba fuq kaxxa tas-suffarini? Fred Portella qatt ma mor tara ħikanta dejjem jgħid din kitibta fuq kaxxa tas-suffarini. Show Off TV, jirringrazzja lil. Lego Graphics Signs, coloring your city. Don't follow the crowd, don't do what other people do because everyone else is doing it. Puma at Tuttosport. Powerhouse Audio Visuals. Nutrition and personal training. Nutri Fit Factory, 7925-6398. Tasty dips, fully flavored cheese, elegant wines, and a variety of cold cuts. I love entertaining in style. I shop at Lasco Supermarket Zaytoon. Harmont and Blaine, new collection now in store. Privé Hairdressing, Slima and Nashar. It's time to lose weight and get ready for summer now. Get back in shape with Beauty Team, a personalized 10-session program including Slender Tone to tone up and lose inches, G5 for cellulite, Spa Capsule for water retention, and personalized nutrition programs. Packages starting from €150. Beauty Team, 21423939. Yeah.
sada tant naħseb nistgħu nagħmlu ċirs, jiena ħan irringrazzjakom tal-kom tumana. Jien naħseb l-istazzjon Manolita. Ma ħsibu qatt l-istazzjon, jien nirringrazzjakom tal-sibtu l-ħin sabiex tiġu ħdejna hawnhekk. Għandna ftit rigali Zara għalikom, għalik Genes għandna voucher, grazzi għal Beauty Team. Fil-fatt ħadd mur għand il-Beauty Team moħħ tagħmel Cleopatra treatment. Dan it-trattament għandek milkshake hair treatment, manicure, massage, insomma vera. Ħatoħroġ minn hemmhekk rilassata. U għalik kert għandna skorta ta' prodotti Armorol sabiex tkun tista' tieħosib il-kura tal-karozza tiegħek, tieħosib il-karozza. Nisman nissib dak innaqra ħin biex it-tiena qatt indifa minn ġewwa. Ġewwa le ma tagħmilx ħażin. Ula jkunu hemm tużhom imbagħad. Kif ukoll grazzi għal Guess Jeans għalikom għandna rigal kull wieħed kif ukoll għalik kert grazzi għal Prevemen għandek barbering service. Iva naf għandek xi soluzzjoni kif tista' tagħmlu jaħdem inti Manolita. X'ħat tagħmel? Le ma nagħmlu xejn. Aħna ħajkonna nħallukom. Grazzi tal-kontu magħna il-lejla Manolita ħadd tgħidilkom il-lejla tajjeb u ħadd ħalli l-mazza hawnhekk ħaġġibha hawnhekk. Ħaġġib il-mazza Manolita. Le deħan ħalliha biex inkissru. Le tkisser xejn. Show Off TV miġiplilkom mod esklusiv grazzi għal Hyundai. New thinking, new possibilities. Lasco Supermarket.